fil-programm li għadda ltqajna ma' Steve Borch, kandidat li se jikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Illum se niltaqgħu ma' kandidata femminili, għandha 54 sena u tgħix ir-Rabat. Din hija l-ewwel esperjenza tagħha li se tikkontesta elezzjoni fuq bażi nazzjonali. Qed nirreferi għal Marlene Mizzi. Marlene Mizzi hija ċittadina Maltija. Tgħix mod kuntent dal-pajjiż, però tħobb titravelja wkoll biex titlaq minn dal-pajjiż li aħna gżira, tulet familja normali ħafna, għandi n-negozju tiegħi, għandi l-familja tiegħi. Min hi Marlene Mizzi? L-aspett ta' tfulija ta' Marlene jiena għalija kien feliċi ħafna għaliex kienet tifla żvelta, kienet tħobb sports, l-iskola kienu jħobbuha, s-sorijiet kienu jħobbuha. Ħarġet minn hemm, baqgħet mhix għal quddiem università. Marlene hija l-unika oħt li għandi u jiena l-unika ħuha. Ġej minn familja żgħira ħafna aħna, però dejjem konna familja magħquda. Trabbejna flimkien u għexna flimkien. Qatt ma kien hemm differenzi bejni u bejn oħti, ħlief il-karriera tagħna. Tfulija tagħhom kienet tfulija normali bħal kull familja oħra, skejjel, studju, tajnjom l-edukazzjoni l-istajna, ma jidispjaċinix għax waslu fej waslu. Għax kellhom kienu qegħdin ġo familja soda ħafna. Mama kienet disċiplinarja fuq ħafna. Tagħmel kollox li suppost speċi ta'. Dak iż-żmien kont iddejja, però llum napprezza x'jiġifieri d-disciplina. Ir-reġel tiegħi John li dejjem ħabb il-familja ħafna, kien jaħdem mal-RAF, baqa' se kemm spiċċaw l-Ingliżi. Għam iż-żmien li kien membru tal-Kunsill ta' General Workers Union da' mal 12-il sena. Laborista ferventi. Tiddeskrivi lil missiera bħala bniedem ta' prinċipju. Il-papa tiegħi miet xi ftit snin ilu mhux ħażin. Kien raġel kwiet però ta' prinċipju immens, eh? Dak li hu tajjeb tajjeb ikun ħażin ħażin. John kien ikun gburi u mhux ftit li t-tifla tiegħu waslet biex toħroġ kandidata għall-Parlament Ewropew. M'għandix dubju. Kuntent ħafna ma mitijak li jinti għeda fuq il-lista ta' kandidati tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Iva, u koll dak il-komment kien u koll jirrelejta ma' l-papa tiegħi, kif ġa semmejt, illi kien membru attiv ħafna tal-General Workers Union, kien ħobb il-ħaddiema ħafna l-papa tiegħi. X'tallim mill-kontribut politiku tal-Tallim. Tallim li ma tkunx egoist. Tallim li tkun altruist, tallim li inti m'intix qed tgħix waħdek fid-dinja. Tal-limti li inti l-benessere tiegħek huwa jiddependi wkoll fuq kif qed imur ħadd ieħor. Aħna veru konna familja tan-negozju, però in-negozju wkoll jiddependi minn kif ħadd ieħor qed imur, minn kemm għandhom flus available in-nies, f'buton kemm għandhom flus f'but in-nies. Għal daqstan ma tistax inti l-ħaddiem huwa s-sinsla tal-pajjiż, ħaddiem huwa s-sinsla tal-pajjiż kollha bażikament. Hija wkoll qed taspira li jekk titla' fil-Parlament Ewropew tkun ta' prinċipju dak li servi lill-Maltin u l-Awxin kollha. It-temmew l-enija tagħha l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew hija b'impenna lik fl-Ewropa u bl-Ingliż count on me. Marlene, jekk ħadd wiegħdek xi ħaġa llum se tagħmlilek għada. Jiena hekk nafallohti. Dak li wiegħed għandi l-obbligu li wiegħed u il-frażi ewlenija tiegħek li qed tuża din id-darba bil-lingwa Ingliża hija count on me. X'jiġifieri? Dik is-slogan tiegħi li għażilt bl-Ingliż għax għandi slogan bil-Malti li hija b'impenn għalik fl-Ewropa. Però count on me hija frażi li jiża kulħadd. Tifhem malajr. M'għandix għalfejn tfhem ma xi tfisser biha, in the sense that meta inti bdejt tgħidlu count on me qed tgħidlu afdani f'kollox. Serraħ rasek. Serraħ rasek. Għax jekk għandek bżonni, jien tkun hemm. Marlene Mizzi twieldet ir-Rabat,
hija t-tifla ta' John Cacciottolo Josephine Micallef u għandha huwa wieħed, Prof. Joseph Cacciottolo. Marlene hija miżżewġa lill-Maġistrat Antonio Mizzi u għandhom tifla ta' 25 sena, Alexandra. Tiddeskrivi r-relazzjoni ta' bejniethom bħala waħda fantastika. 606 żar lil Marlene Mizzi fir-residenza tagħha u hemmhekk iltqajna wkoll mat-tifla tagħha Alexandra. Marlene Mizzi d-dar, il-bot mill-politika l-ħajja pubblika tagħha. Marlene Mizzi ddoq il-pjan. Biex tikkonsisti l-ġurnata tiegħek? Il-mama hija mara li dejjem on the go. Minn filgħodsa flaxija, kważi ma nieqaf xejn. Inkemmin biex sabgħu nofs ukoll ħafna emails, ħafna xi wieġeb u affarijiet bil-computer. Nilbes, imur l-uffiċċju, nintaqma' campaign team, ġieli kollu ċans imur ħwienet, imma bħalissa metti fuq toħodja ħsieb allura mhix daqshekk preokkupanti għalija. Filgħaxija, fil-qrof sinar niġu nieklu, nerġa' mur fil-computer. U għara f-sinar imur house visits, għandum sal disaw nofs. Dejjem issib ħin ta' għamel kollox, funny enough. Il-hobbies tijak, għandek hobbies? Mela, bħalissa ħanċan sal-hobbies għadan ċandi. Naqra ħafna, nsifer ħafna. Nħobbu nqattaw ħafna ħin flimkien, nsifru flimkien ovvjament. Ndoq il-pjanu, it-tifla tijaj ddoq u koll, kultant ndoq u diwitz, flimkien. Tħobb ħafna l-annimali. Għandir bad it-tates, jorqdu mijaj, fissodda tana. Ma nafx jekk umur xtijaj jowina taħħom. Inti ottimista jew pessimista? Glass half empty or half full? Jina realista. Ġifiri, ma narax l-affarijiet li m'hemmx. Però jekk ikolli nażel naħseb iktar optimista, iktar nara it-tazza nofsha mimlija. U nara kif nagħmel biex nimla nofs lieħor. Il-messaġġ tiegħek għall-mama. I'm very proud of you and you're definitely the best mom in the world. Edin tlieta, jien il-mama l-papa, familja li nħobbu nqattaw ħafna ħin flimkien, hija l-persuna li tħossni komda ngħidilha kollox. Imma fejn hemm bżonn disċiplina mhux ma tonqos il-mama. Marlene ukoll mara ġenwina ħafna. Mara ġenwina, mara li tħoss ħafna. F'kull lat tħoss għal nies li kienu impjegati magħha, nies li taħdem magħhom u għandha kuxjenza soċjali li hija qawwija ħafna. Marlene hija persuna li titkellem ċarissimu, ġifieri dak li huwa m'għawweġ se tgħidlu m'għawweġ. U s-suġġett li se titkellem dwaru anke jekk ma jinteressakx se tu interess li tismagħha għax tispjegalek mill-lasa z-zeta. Marlene Mizzi, jekk ma tkunx tafa, x'inhi jgħidulek isma' dina hija xi mara miġbuda, għaliex tara għaddija mit-triq, dritta dritta, pass maġġel, hija persuna li taħdem ħafna u allura dejjem qisha biġlieda kontra l-ħin. Però meta tkun tafa mill-viċin hija persuna illi anka professjonalment u anka soċjevolment lesta li tisma', lesta illi apparti li tisma' tgħinek. Il-reazzjoni tiegħi malli smajt li Marlene ħirġa as an MEP candidate hija waħda dan il-witch ġifieri u rejt għax kienet verament xi ħaġa pożittiva. Irridu xi ħadd determinazzjoni kif inhi Marlene Mizzi, persuna li hija top is-suġġett li titkellem fuq u turi kċar li she means business. Fost il-pajjiżi li żaret l-aktar favorit tagħha huwa l-Amazonja l-Brażil. Tiddeskrivi kif hemm flimkien mal-familja tagħha għamlet 5 tiem tgħix f'Pariġ fuq ir-Rio Negro, waħda mix-xmajjar fil-ġungla Amazon. Tiddeskrivija bħala esperjenza tal-għaġeb. Post fantastiku fejn tmiss bidejk u tara bajnejk il-kobor u żbuħija tan-natura.